l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-notar Mirjam Spiteri de Bono tħaddan laqda nazzjonali u bekk id-denja biex tkun il-President li jmiss. Dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela fil-Parlament wara l-President innominat Mirjam Spiteri de Bono. B'din il-mozzjoni storika tresqet mill-Prim Ministru Robert Abela u sekondata mill-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Hawnhekk il-Prim Ministru Robert Abela semma kwalitajiet li tħaddan in-notar Spiteri de Bono fosthom dak tal-interess nazzjonali. Ħidmieta baqgħet immarkata sal-lum u l-istorja politika turina li ħadmet f'perjodu illi ma kien faċli xejn. Dakinhar f'dak il-perjodu diffiċli u kellu l-partikolaritajiet tiegħu, dak li kellha tajt għalitu biżżejjed wieħed iħares lejn l-istorja m'għandix għax noqgħod namplifika u jifhem, però dejjem waslet il-messaġġ tagħha b'mod li il-messaġġ wasal b'saħħtu ħafna. Innota kif Mirjam Spiteri de Bono tafsew il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. M'hemmx dubju li Mirjam hija persuna li tafsew il-Kostituzzjoni ġejja wkoll mill-qasam legali tipprattika il-professjoni notarili u fl-aħħar mill-aħħar il-President tar-Repubblika huwa il-gwardjan u l-kustodju tal-Kostituzzjoni tagħna. Dr. Abela semma wkoll kif in-notar Spiteri de Bono qatt ma beżet mill-bidla u l-progress kif jiġduh dawk li ħadmu magħha meta kienet President tal-Aqda Nisa Laburisti u kif ukoll ittaqsam dak li taf ma' kulħadd. Hawn innota kif fil-professjoni tagħha ta' notara għenet ħafna studenti fil-prattika tagħhom u anke ta' servizz blaħlas lil min kellu bżonn. F'dan id-diskors il-Prim Ministru semma kif illum u jum storiku e kif din il-mozzjoni saret wara riformi fil-ħatra President li saret taħt din l-amministrazzjoni dan bħala parti minn kullana ta' riformi li saru. Bil-riforma kostituzzjonali li għamilna kienet riforma kostituzzjonali holistika li ma laqtix biss il-mod kif jinħatar il-President tar-Repubblika mestendit ukoll għall-ġudikatura, stendit ukoll għall-ħatra ta' Prim Imħallef imbagħad estendit ukoll għall-karigi li ma joħorġux mill-Kostituzzjoni, però l-iskop wara dan il-bidliet kien wieħed ta' immodernizzar u t-tiġdid tal-proċess demokratiku ġewwa pajjiżna. Il-Prim Ministru Robert Abela temm id-diskors tiegħu b'diskors li għamlet Mirjam Spiteri de Bono meta kienet Speaker tal-Parlament li għadu rilevanti sal-lum il-ġurnata. Hija mixja li l-kol kemm aħna rridu nkomplu. Mixja li fi żminijiet tal-lum tirrikjedi aktar għaqal, aktar galbu, aktar impenn minn qatt qabel, mixja li għandha tkun imnebħa mir-realtà tal-bżonn li kull wieħed u waħda minna jerfa' l-pis tiegħu u jagħti s-sem tiegħu biex f'pajjiżna ikun hawn il-ġid u pajjiżna ikollu r-rwol fil-familja tal-ġnus u jgħin fit-tkattir tal-paċi u l-prosperità tal-umanità. F'dinja li qiegħda tiċkien u b'mod speċjali fir-reġjun Ewro-Mediterranju. Huwa dan li għandu jimmotivana biex inkomplu nsaħħu dak li writna biex id-dbatijiet u s-sagrifiċċji li jagħmlu ta' qabilna ma jkunux saru ta' xejn u ġenerazzjonijiet futuri iberkuna. Dik hija Mirjam, dik hija il-11 il-President tar-Repubblika ta' Malta. Grazzi, Sur President.